Il-Mexxej Laburista Joseph Muscat ikompli jispjega aktar proposti tal-Partit Laburista. Waħda mill-aspirazzjonijiet tiegħi hija li gvern immexxi minni ikun l-aktar gvern femminista ta' kull żmien hawn Malta. Joseph Muscat għal dan waqt il-programm v1 ippreżentat minn Jaghti u li matulu tkellem dwar uħud mill-proposti tal-Partit Laburista immirati biex iwasslu għal ugwaljanza akbar bejn is-sessi. Ewlenin fost dawn il-proposti hemm it-tisħiħ tal-liġi dwar is-sigurtà soċjali. Jeħtieġ li din il-liġi għal Joseph Muscat tibda tieħu konsiderazzjoni r-realtajiet tal-ġurnata fosthom li l-breadwinner tista' tkun il-mara. Iktar minn hekk għal Joseph Muscat, il-Partit Laburista jemmen bis-serjetà li l-Kummissjoni Nazzjonali għall-Ugwaljanza għandu jkollha iktar saħħa biex tassigura l-ugwaljanza. Il-Mexxej Laburista qal ukoll li Gvern Gdid ikabbar in-numru ta' nisa fuq bordijiet u kummissjonijiet filwaqt li jara li l-liġijiet jirriflettu l-bżonnijiet tan-nisa u l-irġiel li jitilqu mix-xogħol biqlieħ biex jieħdu ħsieb il-familja. Meta kien mistoqsi dwar il-pjan tal-Partit Laburista għar-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, Joseph Muscat qal li filwaqt li l-Gvern kellu 25 sena biex juża l-odda tiegħu u joħroġ bi pjan għall-enerġija dan baqa' m'għamlux. Kien biss il-Partit Laburista illi wara aktar minn 3 snin ta' ħidma intensiva ħareġ bil-pjan tiegħu għall-enerġija. Dan huwa pjan li lna naħdmu fuqu mill-inqas 3 snin. 3 snin ta' xogħol intensiv b'esperti tagħna imma mbagħad morna l-iskrutinju tal-barranin. Issa ninsabu konfidenti u deċiżi aktar minn qatt qabel li dan il-pjan huwa kredibbli u jista' jsir. Dwar il-pipeline tal-gas bejn Malta u Sqallija, il-Mexxej Laburista qal li jeħtieġ li pajjiżna ma jkunx dipendenti biss fuq sors wieħed, iżda fuq channels differenti. Staqsa kif il-Gvern qed jaħdem għal pipeline tal-gas meta l-power stations f'pajjiżna jaħdmu kollha biż-żejt. Semma wkoll żewġ proposti oħra li diġà nieda l-Partit Laburista fil-qasam tal-enerġija. Fosthom l-Energy Sufficiency Support fejn il-Gvern jgħin lill-familji jidentifikaw l-appliances l-aktar li jaħlu biex imbagħad dawn jiġu skrappjati permezz ta' skema apposta. Semma wkoll il-Water Saving Kit li jitqassam fid-djar u jkun effettiv ħafna fit-tnaqqis tal-konsum tal-ilma. Mir-roħs tal-kontijiet se jgawdu wkoll il-kumpanniji Maltin għaliex il-prodott tagħhom isir aktar produttiv, l-impjiegi jkunu aktar imħarsa u l-ekonomija tkompli tikber. Il-Prim Ministru ilu jgħid għax qed jinġektja flus l-ekonomija għax qed jibni parlament. Il-Parlament sewa 80 miljun. 80 miljun fuq medda ta' 5 snin. Aħna qegħdin nibnu parlament fis-sena. Imma mhux nibnu ħalina, nibnu ħal-poplu, nagħtuh il-poplu direttament f'butu. Il-Partit Laburista fassal il-pjan tiegħu bl-għajnuna tal-aqwa nies, esperti u politiċi b'kompetenza teknika. Aħna maħniex esperiment. Aħna qegħdin hawnhekk bħala alternattiva kredibbli għal dawn il-5 snin li ġejjin u lil minnhom. Il-Partit Laburista lest biex imexxi lil pajjiżna għal Joseph Muscat u għal kontrarju ta' dak li qed jgħid il-Prim Ministru, il-bidla fid-direzzjoni li qed joffri l-Partit Laburista hija bidla li twassal biex pajjiżna ikun il-pajjiż ta' kulħadd. Imma nkunu gvern ta' kulħadd. U gvern ta' kulħadd jfisser li l-inġustizzji li saru jissewwew mingħajr ma jsiru inġustizzji ġodda, l-inġustizzji li saru ma' laburisti, ma' nazzjonalisti stess, li ma jħossuhomx parti mill-klikka, imma li lim minn hekk tivvotalna jew ma tivvotalniex dal-pajjiż ħajbqa' l-pajjiż tiegħek.